Rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juri li n-nisa kellhom ftit iżjed responsabilità tal-ħarsin ta' tfal mill-irġiel. Fi-studju dwar il-bilanċ bejn il-ħajja tax-xogħol u l-ħajja tad-dar, ir-riżulta li n-nisa b'responsabilità ta' ħarsin jaħdmu 8 sija tinqas mill-irġiel bl-istess responsabilità. Dan hekk kif in-nisa jaħdmu medja ta' 34.3 sijat fil-ġimgħa u l-irġiel jaħdmu 42.2 sijat fil-ġimgħa. Fil-fatt, l-studju sab li waħda minn kull 5 nisa naqsu s-sijat tax-xogħol, fil-waqt li 12.7% tal-irġiel fitxu modi alternattivi sabiex iżidu dħul tagħhom. Fid-dawl ta' dan, l-studju jgħid li arranġamenti għall-miżuri bħat teleworking kienu użati aktar minn nisa mill-irġiel. L-studju sab ukoll li 41.1% tan-nisa għandhom aktar flessibilità sabiex iqasmu l-ġranet tax-xogħol tagħhom biex imbagħad ikollhom xi ġranet il-bogħod mill-post tax-xogħol. Dan fil-waqt li kienu biss 31.2% tal-irġiel li kellhom din il-flessibilità. Fil-fatt, l-istess studju sab li aktar nisa kellhom il-possibilità li jvarjaw il-ħin li fihom jibdew u jispiċċaw il-ġurnata tax-xogħol meta kkumparati mal-irġiel. Minkejja dan, l-studju sab li n-nisa għandhom aktar responsabiltajiet relatati mal-ħarsin tat-tfal. Fil-fatt, kważi 41,700 mara irrapportaw li għandhom dawn ir-responsabiltajiet. Iżda l-irġiel ma kienux il-bogħod wisq minn din iċ-ċifra, hekk kif 40,452 raġel qalu li għandhom responsabiltajiet ta' ħarsin tat-tfal. L-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika sab li wieħed minn kull 4 persuni b'responsabiltajiet tat-tfal għamlu użu mis-servizzi tat-childcare. L-istudju sab li medja ta' nies li jieħdu ħsieb it-tfal kellhom 39 sena, fil-waqt li 48 sena hija l-età medja ta' nies li jieħdu ħsieb nies morda, anzjani jew persuni b'diżabilità. Intant, 21.8% tal-parteċipanti qalu li sijat twal fuq il-post tax-xogħol huma l-akbar ostaklu biex jintlaħaq bilanċ bejn il-ħajja fuq il-post tax-xogħol u l-ħajja tad-dar.